Id-Deputat Nazzjonalista Chris Said insinwa li m'hemmx bżonn it-tieni fibre optic cable bejn Malta u Għawdex. Said qal dan fuq il-programm Xtra l-Ħamis fil-għaxija waqt dibattitu politiku flimkien mal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. F'punt minnhom waqt id-diskussjoni, Chris Said qal li hija ħrafa ta' Esopu li l-industrija tal-informatika f'Għawdex kellha bżonn it-tieni fibre optic cable. L-industrija tal-informatika ma setax topera f'Għawdex minħabba li ma kienx hemm it-tieni fibre optic cable hija ħrafa ta' Esopu. Said saħaq dan wara li l-Ministru Clint Camilleri spjega li t-tieni fibre optic cable huwa essenzjali biex ikompli jikber il-qasam diġitali fil-gżira Għawdxin. Fibre optic cable. Tejta xhur ilu nadejna fibre optic cable sabiex tista' nibdew ukoll nattiraw l-industrija diġitali ġewwa Għawdex li qabel ma setax tsir. F'nofs Diċembru li għadda l-Prim Ministru Robert Abela nieda l-proġett ta' tieni fibre optic cable bejn Malta u Għawdex b'investiment ta' 4 miljun euro. Dan biex ikompli jgħin lil Għawdex ilaħħaq ma' tkabbir ekonomiku li esperjenzat Malta fl-aħħar snin. Fibre optic cable addizzjonali, il-gżira ta' tliet se jkollha konnettività aħjar mal-kumplament tad-dinja u fl-istess ħin jiżdied l-investiment. Al kontrarju ta' dikjerazzjoni ta' Chris Said, l-imsieħba soċjali Għawdxin qablu mal-proġett tat-tieni fibre optic cable. Fosthom kien hemm il-Kamra tal-Kummerċ Għawdxija li għal numru ta' snin tkellmet dwar il-ħtieġa tat-tieni fibre optic cable. Fil-fatt, il-Kamra kienet qalet li bit-tieni fibre optic cable se jkun hemm aktar serħan il-moħħ għal min irid jinvesti fil-qasam diġitali f'Għawdex.